Mela qed nitkellmu l-aktar fuq ħaxix, vegetables, tajjeb? U hawnhekk ħandaħlu naqra complex carbs jgħidulhom, complex carbohydrates illi juħut minnhom ukoll jagħmlu daqsxejn ta' overlapping, jiġri daw it-tnejn jistgħu jkunu relatati ma' xulxin toqgħodx tinkwieta illi jkunu bleżat maqsumin fin-nofs. U ma' hawnhekk jiena inħobb inżid ukoll plus extra virgin olive oil. Extra virgin olive oil. Tajjeb, libtilhom għax ma kienx hemm fejn nikteb. Mela, għaliex huwa importanti wkoll li ndaħlu daqsxejn ta' good fats. Il-good fats importanti li ma jkunux ftit wisq fid-dieta tagħna għasem biġi raġuni li f'każijiet estremi mela min idum ħafna anke ma jikol ċertu fats anke jibdew jaffettwaw daqsxejn is-sexual hormones tagħna, Issa, apparti l-affarijiet relatati mas-sodda, hemm ukoll funzjonijiet bħal pereżempju fl-irġiel dak jidhru t-testosteron, illi huwa relatat ħafna anke mas-saħħa, ma' dik iċ-ċertu drive illi jkollok matul il-ġurnata, dik iċ-ċertu grinta. Naturalment mhux għall-irġiel biss imma anke għan-nisa, però ishom l-irġiel l-aktar li ħajinnutaw daw it-tip ta' issues. Ikun hemm nisa illi meta jmorru low fat esaġerat anke jibda jkollhom problemi ta' hormones relatati mas-cycle, relatati forsi anka ma' meta bniedma tipprova tinqabad ilha jew le, etc. Mhux se nidħol f'dettalji ta' toppa. Imma naħseb fimtu l-kunċett illi meta anka pereżempju għax weħilna ħanerġa' mmur fejn kont. In-nutritionist tgħidlek naqqas naqra pereżempju mill-complex carbs u tgħidlek liema ta' tagħmlilek aktar faċli pereżempju xi tkun taf inti x'inti tikol jew xi idea li qed tikol. U żidhom protein, dan il-protein isibu illi jaħraq ħafna iktar kaloriji anka fil-proċess ta' digestion fost l-oħrajn mill-carbohydrates. Mela, jekk jiena kilt ejja ngħidu chicken breast illi fiha 100 kalorija u mbagħad ħanqabbilha ma' 100 kalorija li ġejjin mir-rost, eżempju, qed nivvinta tax ir-rost pjuttost huwa wieħed mill-aħjar complex carbohydrates, imma żewġ anka tipi ta' ikel li tnejn huma tajbin, tajjeb, tal-protein ħajaħraq aktar għax il-proteini minnhom infushom madwar 25% tagħhom jibdew jinħarqu fil-proċess ta' digestion meta aħna wara li kilnihom madwar 25% tagħhom ma jiġux storjati. Mela, għandi daqsxejn tips oħra żgħar. Kif ħanaraw aħna illi kemm jista' jkun nippreferu nagħtu sinjal lill-ġisem illi jaħraq aktar xaħam milli sempliċiment any weight u dak l-any weight speċjalment ma rridux illi jkun muscle għax aħna dak il-muscle tant huwa bżonn jus għall-metabolizmu tagħna biex naħarqu aktar xaħam, kemm hu bżonn jus ukoll biex nidhru toned minflok imdendlin jew inkella mpaħħin, nibqgħu nidhru anke iżgħar fletta, etc. Illi parir ieħor apparti ovvjament li nagħmlu dawn l-exercises hawnhekk nagħmlu nofsija kollox. Parir tiegħi jkun minn tal inqas darbtejn fil-ġimgħa, idealment kliet ta' kollox. Nofsija kollox dejjem ħajkun hawn coach hawnhekk pereżempju li ħatajdilna jew jgħidilna x'ħanamlu, juruna l-exercises, iduru magħna biex hawn li qed nagħmluhom sew, etc. F'ambjent aria kondizjonata, fannijiet, mużika, air purifier minħabba any viruses li jista' jkun hemm, whatever, insomma. Tajjeb. Apparti dak il-resistance training kemm importanti illi kif jgħidu bl-Ingliż we diet down slowly. Mhux ngħid minn għada jien ħadda nieħu tuffiħa biss, mhux nibda ngħid jien ara ħanaqta' 3/4 tal-ikel li qed niekol jekk qed tikol b'mod eżaġerat. Tal-imod li taqta' 3/4 tal-ikel diġà jkun jagħmel sens. Hemmhekk ngħidlek iva, imma normalment ejken fuq parir ta' nutritionist dejjem ħajkollna bejn wieħed u ieħor din is-sistema. Illi għat-tip ta' exercise li qed nagħmlu aħna. Għall-iskopijiet tagħna ta' fat loss, nofs il-platt ikun idealment protein. U tgħidli kemm il-platt ħanieħu. Skont inti kif ħatqassam il-ġurnata. Jekk għandek bżonn 2000 kalorija, jista' jkun anke fuq parir tan-nutritionist jew min titkellem magħha, tikolhom fuq darbtejn, lunch u dinner. Hemm min jgħid li jiena nippreferi ndaħħal naqra snack, mela l-platt tal-lunch tad-dinner ħajġ kien xi ftit, waqt li jibqa' jżomm l-istess proporzjon. Mela xorta folja platt kien idealment xorta ħajbqa' bejn wieħed u ieħor nofsu protein. Biex indaħħal platt ieħor żgħir jew inkella snack ieħor żgħir li mhux bil-forsi jkun ġo platt jista' jkun anke xi drink li tieħu jew naturalment xi snack bħal ngħidu għandna xi Greek yogurt bil-lews jew pereżempju tgħid tagħmel xi tuna selid mhux għalfejn jkun ġo platt tifhimniex ħażin. Imma l-kontenut ta' dak li ħadd jiekol iva kemm jista' jkun jibqa' jżomm
dan l-ambjent. U imbagħad meta neħlu li nibdew innaqsu mill-ikel, aktar xorta jibqa' dal-proporzjoni ma jkun jerġa' jixkien il-platt, mhux nibdew naqtaw l-ikel mill-ewwel u kważi ma niklu xejn mill-ewwel, għax jekk imbagħad neħlu ħan inqabdu f'żewġ mhux soluzzjoni, tlaħet l-kelma, żewġ options, skużawni tlift tal-kelma bil-Malti, żewġ għażliet, emmi. Għandna għażla illi nżidu aktar l-exercise. Issa nafu l-ħajja kif inni, jekk jiena pereżempju diġà qed nagħmel 3-4 fil-ġimgħa avolja nofsija kollox, forsi dak huwa l-aktar li nista' nagħmel. Tajjeb plus illi aħna rridu nidħlu f'setturi oħra tal-ħajja, ma rridx inkun dejjem għajjien jew għajjiena għall affarijiet l-oħra li qed nagħmel. L-exercise ħajtini enerġija, imma too much exercise jista' jkun jgħinni. Jew inkella l-għażla l-oħra ħafna iktar faċli jekk inkunu ħadna ħsieb minn qabel illi qed nieklu biżżejjed u mhux ftit wisq huwa illi naqsu ftit mill-ikel illi konna qed nieklu. Mela jekk jiena weħilt, waħda mis-soluzzjonijiet hija li naqqas ftit oħra kif semmejna aktar kmieni f'dan il-video. Dan kien video ġenerali, kif qed ngħidilkom dejjem ħudu parir ta' nutritionist kwalifikata meta jiġi fuq pariri ta' ikel fejn jidħol exercise. Jekk nista' ngħidkom anke jiena b'mod personali jiena Mattejus Grasso minn New Better Life u flimkien hawnhekk grazzi għal nutrition, grazzi għall exercise. Għall-enfasi li nagħmlu anke fuq l-irqad kemm hu kruċjali biex nimmaneġġjaw l-istress għax l-istress itelfilna ħafna mill-progress li nistgħu nagħmlu, itelfilna ħafna mill-paċi li aħna nħossu wkoll. Daw it-tlet pilastri flimkien ħajjajnuna ħafna biex kif aħna nixtiequ lil kulħadd a new and better life. Tajjeb, mela tistgħu anke tiċċekkjaw l-website tagħna www.anewbetterlife.com biex taraw stejjer oħrajn ta' suċċess ta' Maltin oħra bħalna illi flimkien tajjeb b'dak kollu li nagħmlu bħala tim nimxu l-qudiem u nibdew naraw bidliet mhux biss fid-dera iżda kif inħossuna. Nawguralek is-saħħa u l-ġid.